Għandrabi d-nubiet ta' saċerdoti insibuhom esposti mxandri b'mod pubbliku. Iġifieri eżistijaj. San Franġisku kollu mandu talima kbira xejdinna. Ma rridx inqis id-dnub fihom. Qed narah ma marx mhux ħan ikkalkulah, mhux ħajkun id-dnub ta' saċerdot li jbedni mill-istess saċerdoti minn Kristu. Ix-xitan eżistijaj ftakruha din. Ix-xitan jekk irid ikisser il-Knisja u jkisser il-fidi, l-ewwel ħaġa li jagħmel huwa li jifret in-nies minn mas-saċerdoti. Imbagħad iġilhom joħduhom kontra Kristu, imbagħad kontra l-Knisja u jispiċċaw jitilfu l-fidi. Ftakru x'qed ngħidilkom. Din it-tattika tax-xitan. Jifret persuna minn saċerdot, imbagħad jifrida minn Kristu, imbagħad jifrida mill-Knisja, imbagħad il-persuna titlef il-fidi. Ix-xitan hekk jaħdem. L-ewwel firda hija bejn il-bniedem u s-saċerdot. Sejdikom kelma ħuti saċerdoti hawnhekk. Ejjew aħna ma nipprestawx lilna nfusna fidej ix-xitan biex jifret in-nies minna. Forsi b'nuqqas ta' ħsieb, forsi b'iskandlu, b'eżempju mhux tajjeb tagħna, forsi b'attitudni li xi darba mhux dejjem tkun tirrifletti l-qalb ta' Alla. Ejjew ma npaxxux ix-xitan bħala saċerdoti bil-ħajja tagħna illi jinqeda bl-istess nub tagħna ħalli jifret in-nies minna. Ejjew nkunu konxi tat-toqol tas-salib lil mulej abbina bih li qed jaqsam magħna f'din il-missjoni tant sabiħa qaddisa u nobbli però ta' sagrifiċċju kbir lil mulej tagħna. Eżis ħuti saċerdoti, jekk id-dnub tagħkom huwa qudiemkom, ejdu dak li kien jgħid San Franġisk, ma rridx inqis id-dnub, imma rrid nara l-Kristu. Skopri mill-ġdid il-Kristu fik hija saċerdot. U intom lajċi, jekk faċilment taraw id-difetti, id-djufijiet umani tagħna s-saċerdoti, nitlobkom fisem Kristu u l-Knisja. Tqisux id-dnub tagħna, però araw il-Kristu fina, araw id-don lil mulej tagħna mingħajr ma jistħu inna, mhux għax aħna aħjar minnkom. Żgur li ħut minnkom tgħixu ħajja qaddisa aktar minna, però hija din il-grazzja lil mulej tagħna mingħajr ma jistħu inna. Tħarsux lejn id-dnub tagħna, imma ħarsu lejn il-grazzja li hemm ġewwa fina. Biex nagħlaq riflessjoni nixtieq nerġa' nfakkarkom dawn ħansejħilhom il-5 talimiet li San Franġisk li rajnihom illum li jagħtina dwar is-saċerdot. L-ewwel ħaġa illi trid fidi fis-saċerdot li hija grazzja mingħand il-mulej, il-laqgħa mas-saċerdot hija laqgħa ta' fidi. It-tieni ħaġa hija s-sottomissjoni tagħna lejn is-saċerdoti. It-tielet ħaġa id-dinjità eukaristika tas-saċerdot. Ir-raba' ħaġa hija l-imħabba lejn is-saċerdot. U l-ħames ħaġa hija li nażel li ma nħares lejn id-dnub tas-saċerdot imma nara l-Kristu ġewwa fih. Jalla Omna Marija takkumpanjana f'din il-mixja Franċiskana ta' mħabba vera lejn is-saċerdoti fi żminijietna. U jekk nagħmlu dan